Tal-qtates kien każ sfortunat. Hekk qalet is-segretarju parlamentari għas-sajt, l-akwakultura u drittijiet tal-annimali Buġeja Said. Meta dan l-istazzjon affaċċja bid-domandi dwar il-każ tal-qtates li mietu friżati ftit tal-ġranet ilu. Każ serju li xokja lil bosta. Dan il-każ seħħ il-ġimgħa li għaddiet sakemm dawn il-qtates twasslu mill-isptar f'Taqali sant il-persuna li kienet se tieħu ħsiebhom fejn spiċċaw esposti għal kesħa qawwija li waslithom għal hypotermia u eventwalment mietu. B'attivisti jgħidu li din hija traċedja li setgħet ġiet evitata. Buġeja Said ikkonfermat li nfetħet investigazzjoni dwar dan il-każ u skont dan il-van kien approvat minn veterinarju u allura moħħhom kien mistrieħ rigward is-sigurtà ta' dawn il-qtates. Fuq il-każ tal-iffriżar ta' dawk il-kittens kien każ sfortun. Investigazzjoni saret iva li wieħed tajjeb isemmi illi dawn ġew trasportati b'van li kien propju ċertifikat mill-veterinarju tad-dipartiment. Sissa għadu mhux ċar min se jġor responsabilità għal dak li seħħ lil dawn il-frieħ tal-qtates. L-azzjonijiet ħajkun qed jittieħdu fi żmien li ġej. Intant fid-domandi tagħna għamilna wkoll referenza għal dak li qed isseħħ bħalissa fix-shelter tal-Ammiri illi jinsab kompletament mimli u allura mhux il-klieb kollha li jinstabu jiġru barra qegħdin jinġabru. Il-klieb li qed jinġabru huma biss dawk li l-aktar għandhom ċans li jiġu adottati u dawk li għandhom mart serju. Min-naħa tagħha Buġeja Said qalet li hemm ftehim ma' shelters privati biex tiġi indirizzata din il-problema. Għandna wkoll arranġamenti ma' kennels privati sabiex nagħtu l-protezzjoni mistħoqqa lill-isrejs kollha li nsibu abbandonati. Barra minn hekk jidher li hemm pjanijiet sabiex jinfetaħ ċentru ġdid għal klieb abbandonati f'Taqali. Qegħdin naħdmu fuq rehoming center ġewwa Taqali sabiex ikollna fejn inżommu aktar klieb. Ġulja Falzona għal Net News.